Giuseppe Cassar Pulicino kien kittieb u folklorista li jibqa' mfakkar għar-reqqa li bija ddokumenta aspetti differenti tal-lingwa Maltija. F'din ir-rokna, it-tim tagħna ltaqa' mar-riċerkatriċi Janika Xkembri Fava sabiex jitkixxef aktar dwar Cassar Pulicino. Giuseppe Cassar Pulicino twiled b'Kirkara fil-21 ta' Settembru tal-1921 u trabba f'Ħaltarxin. Huwa meqjus bħala studju sewlieni dwar il-folklor u l-kitba tal-Malti u għandu diversi pubblikazzjonijiet f'dan ir-rigward. Fost oħrajn serva bħala assistent direttur tal-informazzjoni, assistent segretarju fil-Ministeru tal-Industrija u l-Kummerċ, assistent segretarju għoli fil-Ministeru tas-Saħħa u direttur tal-Industrija. Għamel żmien ukoll jaħdem bħala bibliotekarju fil-Fakultà tat-Teoloġija fl-Università ta' Malta u bejn l-1965 u l-1978 kien jagħti wkoll lectures lill-istudenti universitarji dwar il-folklor, l-istorja soċjali u l-letteratura Maltija. Kien ukoll President onorarju tal-Għaqda tal-Folklor u membru tal-Akkademja tal-Malti u kien jagħmel parti wkoll mill-Għaqda tal-Malti u assistent editur tal-Melita Historika u tal-Maltese Folklore Review. Giuseppe Cassar Pulicino huwa meqjus bħala wieħed mill-protagonisti ewlenin fil-qasam tal-folklor għax ġabar drawwiet u materjal orali li kieku ma kienx għalih kienu jgħibu għal kollox. Fost oħrajn ġabar minn fomm in-nies kliem u taqbiliet ta' tfal, taħnin u materjal orali ieħor li jirrifletti kif jaħseb il-poplu bħal għajdut, ħwejjeġ moħġaġa, laqmijiet, versi tal-iskunġrar, tal-pulbqija. Dan il-materjal kollu qablu ma' materjal simili minn postijiet differenti tal-Mediterran u pubblikah. Ix-xogħol xjentifiku ta' Cassar Pulicino dwar il-folklor kien rikonoxxut anke fil-qasam internazzjonali. Fil-fatt fl-1946 sar membru tal-Folklore Society ta' Londra, kien membru fundatur tal-International Society for Folk Narrative Research u ppubblika bosta artikli f'rivisti speċjalizzati, fost oħrajn ir-rivista Folklore f'Londra u Napli u Journal of the English Folk Dance and Song Society. Cassar Pulicino huwa magħruf l-aktar bħala folklorista, iżda fil-fatt huwa kittieb ta' xogħlijiet oħra li mhumiex folkloristiċi. Kiteb ta' kitbiet letterarji bħal ktieb Kelma Waħda Biss li mqassam f'novelli, sketches u essays li kien kiteb minn żmien għal ieħor u li kienu deru f'diversi ħarġiet tal-gazzetti. Barra ta' xogħlijiet oħra li deru wkoll fil-Malti u fl-Leħen il-Malti u li kien qara wkoll minnhom fuq ir-rediffusion bħal Lola, Bjanka, Tifel tas-Suq u Triq Tagħna. Min barra kitba ta' valur letterarju, Cassar Pulicino għandu wkoll kitbiet storiċi u studji lingwistiċi bħal Lexical Material in Maltese Folklore u id-Dizzjonarju Bibliografiku Nazzjonali ta' Robert Mifsud Bonnici u pubblika xogħlijiet importanti wkoll bħal Tradizzjoni minn Erin Seragino Nglot ta' parti mid-Divina Kommedja ta' Dante. Madankollu kif stqar diversi drabi u stess fatt ta' kitbiet minn tiegħu, il-folklor ma jistax ma jidħolx f'kitbietu u għalhekk taqra x'taqra mix-xogħlijiet tiegħu ma jonqos li tħoss jew tilmaq xi nota folkloristika fih. Għad hemm ħafna xi jsir fejn tidħol riċerka dwar ix-xogħlijiet ta' Cassar Pulicino, ngħidu aħna tkomplija mal-istudju li diġà sar fuq dan il-folklorista minn riċerkaturi oħrajn bħal George Mifsud Kirkop li riċerka xogħlu u l-metodoloġija tiegħu. Barra minn hekk hemm materjal li jistħoqlu aktar riċerka bħal recordings ta' intervisti li sarulu u lectures tiegħu li hemm miġburin anke fis-sit malti.mt.
u ġabrit oħra li ħadem fuqhom sew jew bdihom dan il-folklorista u li anqal u stess interess f'diversi kitbiet minn tiegħu li hemm bżonn ta' iktar riċerka, speċjalment fejn xi drawwiet għadhom ħajjin fost oħrajn drawwiet li għandhom x'jaqsmu ma' xi festi bħat-tiġrijiet tal-bejjem u tad-dajes, il-piki politiċi, forom ta' ikel jew ħelu li llum inqataw jew inbidlu, flimkien ukoll ma' apprezzament ta' ismijiet tekniċi ta' twemmin qadim anke fleħen ġdid ta' għajdut jew vrejjes u formoli. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.